Il-kors intensiv għal tfal b'diżabilità f'Għawdex organizzat minn Voice for Inclusion Gozo u Hand in Hand b'fondi mill-Ministeru għal Għawdex intemm b'suċċess. Waqt żjara li għamel il-Ministru għal Għawdex flimkien mal-Ministru għall-Inklużjoni ġie nnotat il-progress ta' tfal li grazzi għal dan il-kors tejbu il-mod kif jikkomunikaw. Il-kors li sar b'investiment ta' 60,000 euro attendew għalih 24 tifel u tifla b'firxa ta' diżabilitajiet differenti. Iċ-Chairperson ta' Voice for Inclusion, Paulina Said, stqarret kif il-kollaborazzjoni mal-Gvern issarfet finanzjament tal-2500 euro għal kull student illi attenda l-kors. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri ringrazzja lil kull min ta' semu biex il-kors ikun ta' suċċess. Għal daqstant nemmen li permessa dell-inizjattiva tajna opportunitajiet indaqs u gwali għat-tfal għawċin li għandhom xi forma ta' disabilità. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli spjegat kif permezz ta' dan il-kors intensiv komplit il-ħidma biex tfal b'diżabilità ikollhom ħiliet ġodda. Ikunu jistgħu matul is-sajf jenfasizzaw fuq dawk l-għoddot bażiċi tal-ħajja illi tgħinhom ikollhom skills f'areas differenti. Dan il-programm kien wieħed ta' suċċess għaliex permezz tiegħu stajna naraw diversi tfal itejbu dawn l-skills tagħhom.